sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Luqa 14 Luqa 14 u se nibdew minn vers 25. Luke 14:25. U marru ħafna ġmiegħi tan-nies miegħu u daru qalilhom jekk wieħed irid jiġi għandi u ma jobgħodx il-missieru u lill-ommu u lill-martu u lill-uliedu u lill-ħutu rġiel u nisa. Iva, u ħajtu wkoll ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. U kull min ma jerfax salibu u jiġi warajja ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Għax minn minnkom li jrid jibni torri ma joqgħodx l-ewwel bil-qiegħda u jgħod in-nefqa jekk għandux biżżejjed biex jispiċċah. Li ma jmurx wara li jkun qiegħed is-sisien ma jkunx jista' jispiċċah. U dawk kollha li jarawh jibdew jiddieħqu bih billi jgħidu dal-bniedem beda jibni u ma kellux xira jispiċċa. Jew liema sultan li jkun sejjer jagħmel gwerra ma' sultan ieħor ma joqgħodx l-ewwel bil-qiegħda u jaħseb jekk jistax b'10,000 imur jiltaqa' ma' dak li ġej għalih b'20,000. Jew inkella meta l-ieħor ikun għadu fil-bogħod ħafna jibgħat delegazzjoni titolbu għal ftehim ta' paċi. Hekk mela kull wieħed minnkom li ma jitlaqx kull ma għandu ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Il-melħu tajjeb. Imma jekk il-melħ jitlef imluħitu, b'xiex jerġa' jissewwa. Law tajjeb għall-art u lanqas għall-miżbla iżda n-nies jarmuh barra. Min għandu widden biex jisma' ħajsma'. Naħseb hija xi ħaġa ovvja li jekk trid titgħallem xi ħaġa ħad titgħallem għand ħadd ieħor vera li ta' skola. Mill-antik net, ġifieri forsi ma kienx ikun bini, però l-Lut kellhom is-sinagoga tagħhom, il-Griegi kellhom il-kulleġġi u l-istituti u l-akkademji tagħhom, u llum l-idea ta' skola hija parti integrali mis-soċjetà tagħna ġvera. Narfu il-valur ta' l-edukazzjoni u Ġesu nnifsu li mexa fostna u kien magħruf bħala r-Rabbi ta' Nazaret. U Iva aċċetta l-fatt li hu kien mgħallem, kien għalliem. Ġabar miegħu ġema ta' dak iż-żmien kienu jsejħulhom dixxipli. Ma tfisser xejn li student, alliev, wieħed li jaraf li mhuwiex adekwat fejn nifsu m'għandux dak l-erf, m'għandux dak it-tarif. Wara meta ħarsna ħadd ieħor biex jagħtih biex iħarġu biex jitrenjah, tajjeb, ħalli bil-tarif li hu jikseb minn għandu ikun kapaċi jgħix ħajja ta' suċċess. Ġesu kemm il-darba tkellem dwar l-dixxiplar, anke meta bagħat il-dixxipli nfushom għalhom morru fid-dinja kollha u għamlu dixxipli mill-ġnus kollha. Ġesu ma jrid sempliċement nies ikkonvertiti, dak biss il-bidu. Irid nies li huma mħarġa. Nies li jafu li qegħdin f'kors ta' tagħlim u dan il-kors tiggradwa minnu meta tidħol il-ġenna. Sakemm qegħdin fuq l-art aħna rridu nżommu frasna illi aħna dixxipli ta' Ġesu. Fuq fommu Ġesu kellu dejjem din l-idea illi hu qiegħed jgħallem, illi hu qiegħed isawwar nies li jixbħuh. U għal id-dixxiplu mhuwiex ola mill-li mgħallem tiegħu, imma d-dixxiplu meta jkun imħarreġ mill-li mgħallem tiegħu, ikun jixbaħ lill-li mgħallem tiegħu. U dak huwa l-iskop. Wieħed mill-iskopijiet kbar ta' ħajjitna hija li aħna nitlu f'din il-linja u konxjament minn ġurnata l-oħra nafu illi għandna mgħallem fuqna għandu awtorità illi jidderġielna ħajjitna fl-aspetti kollha tagħha
fid-diskors tagħna, fil-ħsibijiet tagħna, fl-email tagħna, fil-komplikazzjoni, fil-kumplessità u r-relazzjoni ta' bejnietna, huwa Ġesu li jiddetermina. Għax huwa li mgħallem u aħna t-tixjibli tiegħu. Issa, se nillimita lil nifsi dal-għodu għal dawk il-passi fit-Testament il-Ġdid fejn Ġesu isemmi speċifikament id-disċipli tiegħi. Ħafna drabi jitkellem dwar id-disċipli. Tajjeb, imissa li se nagħmlu meta isemmi direttament id-disċipli tiegħi. Il għaliex naħseb għandna fejn nirriflettu ħafna. L-għonet, Ġesu għamela ċara illi biex wieħed jirreġistra bħala disċiplu tiegħu hemm kwalifika. U din nifhmuha il għaliex jekk jiena ifettilli ngħid irrid nitgħallem it-trombon, tajjeb, probabbilment li mmur nagħmel hija illi mmur l-iskola tal-mużika il-belt u jagħmlu ċertu testijiet biex jaraw isma' ninqalax jew le. Hux posti fl-iskola tal-mużika. Hux vera. Il-kwalifika ta' Ġesu mhix sempliċement hija kwalifika tal-bidu u mbagħad insija, hija kwalifika kontinwata. Kwalifika illi kull ġurnata li tgħaddi trid tibqa' b'din il-kwalifika, altrimenti inti tkun barrejt, tkun irmejt lek innifsek il-barra mill-iskola tal-imgħallem Ġesu. Il-kwalifika hija din. Meta Ġesu qed jitkellem il-Lut u l-Lut emnu d-diskors tiegħu, laqgħuh, aċċettawh. U allura Ġesu qal lil dawk il-Lut li kienu emnuh, jekk intom tibqgħu f'kelmti, intom verament disċipli tiegħi. Ħanibdew minn hawnhekk. Jekk intom tibqgħu f'kelmti. Il-kwalifika kontinwata hija illi jiena noż kelmtu, illi jiena nirċievi dak kollu li hu qal li huwa ta' awtorità għalija, u ċoħ l-iskrittura kollha llum il-ġurnata. Fejn għandna t-talim tiegħu, fejn għandna t-talim tal-profeti li ħabbruh minn qabel, fejn għandna t-talim tal-apostli illi fissru wkoll is-sinifikat tal-mewt tal-rixox tiegħu, tajjeb, ir-rivelazzjoni sħiħa tal-Alla. Kull ma Alla irridna nkunu nafu, Ġesu qal issa jeħtieġ li intom tibqgħu f'kelmti. Mhux tibdew u tiżvijaw, mhux tibdew u tinsew, imma tibdew u tkomplu. Imbagħad tkunu ta' bilħaq disċipli tiegħi. L-idea tal-perseveranza. Illi wieħed minkejja kollox, minkejja d-diffikultajiet, minkejja li forsi irid jara kif se jġannat, kif se jirranġa l-orarju tiegħu, kif imma hemm bżonn illi nsibu ħin biex il-kelma tiegħu nitgħallmuha ħalli nkun nistgħu aħna nipprattikawha. Ħalli tkun tista' tibdilna. Altrimenti ma tistax tgħod li nifsek bħala disċiplu tiegħu. Illum inħares lura u nitħaq biha nnifsi. Ma nafx kemm il-sena ilu ħabib tiegħi jiftakarni, konna niltaqgħu kultant l-iskola tal-arti il-belt. Għamilt l-ewwel ftit immur u mbagħad qed qed niġi għal xejn, jiena xina kważi naf qed nitgħallem xejn. U ma bqajtx immur, però f'Ġunju mort tal-eżami, mbagħad il-kuluri tiegħi, mbagħad il-palet, u għallu li int min. Ma nafux. L-eżami għamiltu ovvjament ma għaddejtx għax ma rridux jgħadduni. Għaliex ma kontx student tagħhom. Kont fl-iskola, kont magħruf, reġistrat bħala fl-iskola, però ovvjament ma kontx verament disċiplu tal-għalliema temmek. U dika għanħabda ħanna nitqu bina nfusna u kol bħala kristjani naħsbu li sabdejna u jiena bdejt 15 sena kelli esperjenza sabiħa, twelid mill-ġdid, tifhem. Imma issa qiegħed tgħix fuq dik l-esperjenza tal-passat. Dak huwa żball kbir. Ġesu jgħid jekk intom tibqgħu regolarment, ma qasnat minn ġimgħa l ġimgħa, kuljum għandix nistudja, għandix nirrifletti biex imbagħad noħroġ hemm barra u dak li jiena nkun tallimt nfittex li nsarfu fil-ħajja tiegħi ta' kuljum.
jekk intom tibqgħu fil-kelma tiegħi imbagħad verament tkunu dixxipli tiegħi. Għax Ġesu jaf li ħafna nies isejħu li nfushom dixxipli, però fir-realtà mhumiex. U dinha allura tajjeb li nkunu nafuha għaliex jekk ma nkunux nafuha nitfixklu. Nibdew naħsbu li Ġesu bħala s-Salvatur mhux kapaċi illi iżomm li d-dixxipli mhux kapaċi iżommhom protetti mix-xitan, mill-pressjoni tad-dinja. Ġesu kapaċi, ma jżomm lil tiegħu. Iżomm lil dak huma verament tiegħu, in-naċ tiegħu. Hemm ħafna li jindieħsu fil-knejjes tiegħu, però bħalma jiena għamilt fl-iskola tal-arti, qed tifhem? Kont fuq ir-reġistru, però ma kontx student tal-iskola tal-arti fil-vers sens tal-kelma. U Ġwanni jafżana dwar dan il-fenomenu li anke fi żmien l-apostoli meta kienu għadhom ħajjin, xi nies bdew ma komplewx. U llum naraw l-istess ħaġa. U li diżżar dinja l-aħħar sija qed jgħidilna. Intom smajtu għandu jiġi l-Antikrist. U issa hawn ħafna antikristiet, ħafna nies li qegħdin jgħalmu dottrina barranija l-Iskrittura. Qegħdin jgħaddu l-idejat tagħhom bħalli kieku hija l-Iskrittura. Dawk ma antikristijiet. Mhumiex qegħdin jilqgħu it-tagħlim ta' Kristu kif inhu. Imma qegħdin jgħawġuh, bidluh, jillimawh, jirranġawh skont il-mentalità tagħhom. Dawn ma antikristijiet li Ġwanni qed jafżana dwarhom. Minn dan narfu li waslet l-aħħar sija. Dawn ħarġu minn fostna. Imma ma kinux minn tagħna għal kieku kienu minn tagħna kienu jibqgħu magħna. Qed tarawha? Hemm il-dixxiplu ġenwin u hemm id-dixxiplu nominali ħansejħu, id-dixxiplu illi beda u forsi beda bil-ġivogu, beda li kulħadd sar jafda illi issa sar dixxiplu. Tifhem? Imma l-kwistjoni kollha hija qiegħed ikompli. U fil-każ ta' dawn in-nies dawn ħarġu minn magħna, però ma kinux minn tagħna. Għax kieku kienu minn tagħna. Kienu jibqgħu magħna. Jew hekk għandna il-kwalifika tal-bidu illi trid tibqa' żomma din il-kwalifika. Tibqa' żomma. Ta' kuljum inti tibqa' tom fil-kelma. Bħalma ħuta tgħix fl-ilma. Oħraġa mill-ilma dik il-ħuta tmut. Intom mela mbagħad turu li intom verament dixxipli tiegħi u għad tkunu tafu l-verità u l-verità se tilliberakom. Meta aħna allura nintafaw bruħna u ġisimna fl-Iskrittura illi għal-kelma ta' Alla. Hemmhekk insiru nafu l-verità. Ħafna nies jaħsbu l-verità hija set ta' propożizzjonijiet, ħafna sentenzi. Tifhem ix-xemx hija tonda, Attus għandu eba saqajn, jgħamlu din lista kollha ta' li kollha huma veri, kollu ma fatti vera. Kollu ma fatti vera. Imma il-verità x'inhi? Qed nistaqsi mistoqsija ħażina. Il-verità minhu? Il-verità minhu? Is-sors lajn ta' kull verità huwa Alla. Illi Alla wera li nnifsu f'ibnu Ġesu Kristu. U allura Ġesu bir-raġun darba qal jienu għall-verità. Jienu għall-verità. U Ġesu qed jgħid li jekk aħna nsiru mitra tal-Iskrittura narfu għall-verità. U ċoe narfu l-Ġesu Kristu, narfu min ta' bilħaqu, narfu x'jiswa għalina, narfu il-pożizzjoni tiegħu bħala is-sovran, is-sultan il quddiemu jeħtieġ immilu u jeħtieġ naċċettaw minn fommu il-kelma tal-ħajja. U bħal Pietru ngħidu mulej ant min immorru int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-verità narfuha meta aħna nibqgħu fl-Iskrittura għax hemmhekk Ġesu huwa żvelat. Ġesu huwa muri fil-glorja kollha tiegħu iva fil-paġna tal-Iskrittura meta mexa ma' Kleofa u sieħbu sejrin lejn Emma Ġesu fetħilhom l-Iskrittura u fissrilhom minn Mosè u s-Salmi u l-Profeti il-ħwejġ kollha li huma miktuba dwaru. Aqra l-Iskrittura u tiltaqa' ma' Ġesu li huwa l-verità. Mela bir-raġun Ġesu qed jgħid intom mbagħad tkunu verament dixxipli tiegħi u tkunu tafu l-verità u l-verità se tilliberakom. Apostolu Pawlu meta fakkarna dwar il-ħajja antika tagħna qabel ma aħna treġġajna lura lejn ir-raj u l-assist ta' ruħna.
Tajjeb, meta aħna konna għadna fid-dlam niġġarrew bħal naċ mitlufa, tajjeb. Pawl l-Apostlu fil-Efesin 4 vers 20 jgħidilna imma intom mhux hekk tgħallimtuh il-Kristu. Mhux dik il-ħajja ta' xelleraġi, immoralità, gideb, faħx, idolatrija. Mhux hekk tgħallimtuh il-Kristu. Jekk verament intom smajtuh. Importanti din. Jekk ta' bilħaq aħna ltqajna ma' Ġesu Kristu. Jekk ta' bilħaq aħna dixxipli tiegħu. Intom kontu mgħalmin minnu billi il-verità hi f'Ġesu. Tħallu l-ħat laħwa, min ibellaħħilkom il-verità tinsab x'imkien ieħor. Il-verità, irrikorri l Ġesu mur għandu u tara il-verità. Il-verità li Ġesu qal tilliberakom. Tatikom il-vera libertà. Tatikom il-vera ħelsien. Il-vera ħelsien hija meta jiena nintrabat ma' Ġesu Kristu. Meta jiena nammar taħt id-dell tiegħu. Meta jiena bħal Marija, meta u daħal mistieden id-dar tagħhom, Marija waqfet mill-faċendi, waqfet minn kollox u qadet titbaxxa bih. Tisma' il-kliem ta' fommu. Marta protestat. Jesu qalilha oħtok Marija għażlet l-aħjar porzjon li ma jittieħidx minn għandha. Ġesu dejjem għandu l-approvazzjoni sħiħa tiegħu mhux għal dawk li huma ħabbrika u għandna nkunu ħabbrika. Mhux għal dawk li huma biżla u għandna nkunu biżla. Mhux għal dawk li huma attivi u għandna nkunu attivi. Imma għal dawk illi l-ewwel u qabel kollox lesti b'widnejn miftuħa, b'qalb aperta ħalli jirċievu l-kelma minn Ġesu Kristu. Għax kif tista' tobdih jekk inti ma tafux? Kif jista' jkollok dik il-motivazzjoni, dik ir-rieda tajba, dik l-ispirazzjoni jekk il-Ġesu għalik kważi huwa biss isem? Okay? Importanti. Il-verità tilliberakom fis-sens li aħna insiru tiegħu u tagħna. Rumani 6:17 Pawli jgħid illi jiena nirringrazzja l-Alla illi intom kontu l-sira tad-dnub u kien hemm żmien iva meta konna l-sira tad-dnub. Id-dnub jikmanda fuqna. Jagħmel bina li jrid. Okay? Ma konniex liberi. Intom kontu l-sira tad-dnub. Immissa minn qalbkom obdejtu il-diklamla ta' talim li għalija intom kontu motijin, aħna issa kommessi volontarjament minn rajja jiena rsaqt. Min rajja, ovvjament, kif imqanqal mill-Ispiritu Santu, illi misterjosament bidil l-rida tiegħi biex jiena nkun irrid immur għand Ġesu Kristu. Għax nara fih l-ola u l-aqwa preġi. U lilu għandu bżonn. U allura jiena ikkommettejt ruħi. Meta tikkommetti ruħek, mhux għal xahar, mhux għal sena, għal omrok. Hija commitment illi inti tagħmlu b'mod permanenti. Intom kontu motijina dat-talim billi ħlistu mid-dnub sirtu l-sira tal-ġustizzja. Aħna l-sira. Imma l-jasar tagħna huwa libertà fl-ogħla sens tagħha. Meta aħna nobdu Ġesu Kristu qegħdin nuru qegħdin inwettqu lan illi għalih aħna maħluqin. Qegħdin ngħixu għal glorja ta' Alla. Aktar tard Ġesu fl-istess Vanġelu d-darba qed ikellem lid-dixxipli ta' ġewwa tiegħu lejliet il-passjoni. Ġesu ikompli jispjega fuq din l-istess ħaġa u jgħid jekk intom tibqgħu fiha u kliemi jibqa' fikom bħalli kieku tibqa' f'Ġesu u tibqa' fi kliem huma l-istess ħaġa. Ma tistax inti tibqa' f'komunjoni frabta ma' Ġesu meta ma tafx il-kelma tiegħu, ma tafx x'irid minnek. Ma stax tajt li jiena dixxiplu jekk qed insott widnejja għat-tagħlim tiegħu. Jekk tibqgħu fiha u kliemi jibqa' fikom, itolbu kwalunkwe ħaġa li tridu u ssirilkom. Iva, meta jien għandi l-istess moħħ, għandi l-istess ambizzjoni, għandi l-istess viżjoni li għand Ġesu Kristu, Ġesu qed jgħid li itlob kull ma trid u jingħatalek. Jekk jien għandi l-istess viżjoni ta' Ġesu għax ħanitlob. Ħanitlob għal progress tal-Evanġelju, ħanitlob għal kobor tal-Knisja, ħanitlob għal maturità ta' ħbieb ħuti fi Kristu. U Ġesu qal jingħatalkom. B'dan huwa glorifikat missieri. Illi intom
tipproduċu ħafna frott. Id-disċiplu għalfej jeżisti biex jagħti l-frott. Xi frottu tal-imħabba, ħlewwa, ħniena, sabar, manswetudi, umiltà. Dawn il-virtujiet illi Alla jieħu pjaċir bihom. Illi Alla li qiegħed isawwarna mill-ġid qiegħed il-ġbija tiegħu li qabel ma konvertejna kienet matna, maħmuġa, qed jirrestawra Alla. Qed joħroġha mill-ġdid, qed jagħmilha aktar u aktar ovvja. Kif? Billi aħna nkunu siġar. Imħawlin ħdejn il-nixjat tal-maqlinat u l-frott fi żmienu. Dak il-frott, il-virtujiet, il-kwalitajiet fil-karattru li Alla jupieċir bihom. Is-sabar, vera, il-mħabba fuq kollox. Ġesu qal meta tipproduċu ħafna frott, hekk tagħtu prova li intom disċipli tiegħi. Għal darb'oħra tisemmi disċipli tiegħi. Kif naraf? Din il-kwalifika jekk jiena nipproduċi mhux xi frott tal-awlin. Dak anke Hitler għamilha. Frott tal-awlin. Nasab li l-neputija li kellu, nasab li xi darba tal l-istrina jew xi ħaġa. Dak daqshekk m'għamil xejn. Imma li inti kontinwament qed tagħmel frott, li inti l-ambizzjoni ta' ħajtek hija li tfittex l-ewwel is-saltna talla u l-ġustizzja tiegħu. X'inhi l-ġustizzja tiegħu? Li inti tikkonforma ruħek issir taqbel mal-liġi tiegħu. Illi qed tfittex din il-barka aktar minn kull ħaġa oħra f'ħajtek. Imbierek dak il-bniedem ma jimxix fil-parita ħażina. Lanqas joqgħod fejn jqogħdu żebblija, lanqas ipoġġi fejn ipoġġu l-midinbejn ma l-għaxqa tiegħu hija fil-liġi tal-mulej. U lejlu nar jimmedita fuq il-liġi tiegħu. Dan huwa d-disċiplu. Dan huwa d-disċiplu Ġesu qed ifittex. Illa għaliex meta inti il-kelma tiegħu qiegħda taħslek. Qiegħda tom fija il-frott mistax jonqos. Mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom. Mill-milja tal-qalb jaġixxu l-idejn. Mill-milja tal-qalb imorru r-riġlejn. Kull ħaġa ħieġa mill-qalb. Hekk mela tipproduċu ħafna frott u tagħtu prova li intom disċipli tiegħi. Bħalma ħabb il-missier hekk kien ukoll ħabbejkom. Ibqgħu f'mħabbti. Mela tibqa' fil-kelma tiegħu. Tibqa' fih, tibqa' f'imħabbtu, waħda qed tispjega lill-oħra. Ġesu qiegħed jipprova jfissrilna il-xirka close, il-xirka fil-qrib illi aħna jeħtieġ li nżommu u mantnu miegħu minn ġurnata għall-oħra. Biex inkunu ta' bilħaq disċipli, apparti din il-kwalifika, Ġesu isemmi ċerta presuppożizzjonijiet. Ġifieri qabel ma inti taħseb jew qabel ma titħajjar li tkun disċiplu tiegħi. Okay? Qabel xejn hemm din il-presuppożizzjoni. U hija waħda tremendament diffiċli. Hija waħda xokkanti. Hija waħda illi jew tajt Ġesu hawnhekk ma jafx x'inhu jgħid u mhux qed jirrispetta l-umanità tiegħi. Jew tajt isma' aħjar naraf eżattament x'irid jgħid biha din. Il għaliex hija presuppożizzjoni tant u tant diffiċli u sfidanti. Illi aħna l-bnedmin weħidna bil-ħila tagħna żgur ma naslux illi nippruvaw nissodisfawha. Kienu sejrin flimkien miegħu folol kbar. Ġesu dar u qalilhom. Issa tant għandi nies, mhux bħalli kieku qed innaqqas minnhom, imma il-moviment tiegħu, it-tagħlim tiegħu kien qed jiġi mill-quħ u kellu fama mal-pajjiż kollu Ġesu. U n-nies riditu fil-bidunet. U Ġesu idur u jagħmilha ċara eżattament x'qed jippretendi minnhom in-nies. X'qed jistenna minnha. Allora idur u jgħidilna jekk xi ħadd jiġi għandi u ma jabboċ il-missieru u l-ommu l-martu u tfal il-ħutu subin bniet iva saħansitra ħajtu stess. Tittobot ħajtek stess u koll altrimenti ma tistax tkun disċiplu tiegħi. X'inhi din il-ħaġa? Ġesu hawnhekk żgur esprima ruħu b'dan il-mod xokkanti biex aħna nieqfu u naħsbu.
biex aħna ma nkunux bħal qattusa ġelija li tagħmel friħomja. Nidħlu għal xi ħaġa minha ma nafu għax ixtħalna. Importanti. Jekk Alla tagħna intelligenza, jekk Alla tagħna ras, x'iridu nagħmlu b'dik ir-ras? Naħsbu biha. Naħsbu biha. Iftakar fis-sekondarja kienet naħseb jiena, kellna storja fil-ktieb tal-Malti. Okej, isma' nies bla ras. U jiena kont nimmaġina nies li għandhom dil-parti ta' ġisimhom barra u mexjin. Għaddiela, tulli se xi tfisser nies bla ras. Għalli nies bla ras ikunu nies stupidi bħalkom. U bdejna naqraw din l-istorja ta' nies li kienu bla ras. Kien hemm dal-bidwi pereżempju li kellu t-tiben fuq ir-raf, tajjeb, u biex jitma' l-baqra, tajjeb għamel is-sellum, qed jipprova jtalla l-baqra għal fuq ir-raf biex titfal. U kien hemm ieħor jilbes il-boots. U dal-boots poġġi fuq il-malartek u qed jipprova jaqbes għal ġol boots kull darba. Iżbla ras. Taf li jekk aħna konna nagħmlu, aħna kull dan naġixxu minn ma naħsbu. U allura ndaħħu n-nisbina. Ġesu, il-mod kif qala din il-presuppożizzjoni irridna li nieqfu, nifriżaw. Npoġġu bil-qiegħda u naħsbu sew. Qed jipprova jgħidilna tobot, mhux biss li jeżisti hekk. Għax hekk aħna għandna rajt in-nies tal-Etjopja nħobbhom, imma n-nies l-att tal-nħobb huma li jeżisti, marti wliedi, missieri, ommi, ħuti. U Ġesu jisemmi propjament dawn in-nies illi huma tal-qalba illi mingħajrhom ħajti ma tibqax ħajti. Imma mbagħad biex jagħmel jerġa' aktar stretta jgħid li tobgħod saħansitra ħajtek stess. Ġesu qed imur kontra l-idea popolari, minn dejjem kienet popolari, imma llum issa ċertament popolari, illi titgħallem tħobblek innifsek. Tifhem fuq il-PSD u fil-social studies u l-idea tal-psikjatru u psikologu moderni li inti tikollok stima tiegħek innifsek. Inti titgħallem tirrispetta lek innifsek qabel xejn. Biex imbagħad forsi tagħmel xi affarijiet oħra. Ikkonċentra fuq innifsek. Inti denju, inti ħaqek, inti dinjitus u da affarijiet kollha. Ġesu qed jgħid il-kontra. Qed jgħid l-oppost. Trid tkun dix-xikru tiegħi, trid tobgħod il-ħajtek stess. Tobgħod il-ħajtek stess. Dabba nsieri ġiddar. U l-lum għalilla ċet, għalilla Johnny tal-erba, dak kien raġel sinjur. Storja vera din, għalli għandu qasam ta' raba kien fejn illum hemm il-McDonald's ir-raba Tawdex. U hemmhekk kien hemm għalqa kbira daqs ground tal-futbol u nofs, b'torri, u kien fija minn kull tip ta' siġar u turġien u minn kollox, ġifieri. Għalli qed jgħidli illi nista' noħodha taħt idejja ħajtin il-muftieħ u dak li nagħmel fija. Tara, jekk nagħmel patata ta' dam basal għalina. Alla x'ħan nagħmel? Għatlu xi tittabel, għatlu għandek 6 tfal, għallu għatlu għaċċetta, għatlu ngħaddu da xejn quddiem. Għallera ma tafx fija, għallera għaltu ma jax fija. U jiena mort magħhom biex nara x'fija u mill-bib ta' barra. Il-ħaxix ħażin kien daqshekk. Foresta ta' ħaxix ħażin. Il-passaġġi għaz baqgħu jidru. Tant kienet mitluqa, misik jgħid raba żdingat. Tant kienet mitluqa illi tixxokkja ruħek kif sħan għamel jiena biex din l-imbirka għalqa u kienet vera kbira ta' Missidam xaħrejn biex naddafa. Xin rax xokja ruħu. L-ideja din. Allah jħarasna ħajjitna. U jara bħal dak il-ġnien kollu niġem, kollu xurriq, kollu ħaxix ħażin. Il-ġnien fih nifsu huwa xi ħaġa tajba. Il-bniedem Alla ħalu imma l-kondizzjoni li ġabna fija d-dnub tagħna ħajjitna saret tixba dak il-ġnien. Kollu ħaxix ħażin.
U ma tistax tippretendi allura li tiżra l-ful u l-qarabali meta hemm dak il-ħaxix ħażin il ħonoq l-art. Da s-sens Ġesu qed jgħidilna jekk wieħed ma jobbotx il-ħajtu stess. Dik ħajtek. Dik ħajtek hija l-ħajja umana għażiża u prezzjuża f'għajnejn Alla, però hija ħajja diżastruża. Ħajja li mhix tagħti l-għana tagħha. Għaliex? Minħabba dnub. Ġesu qed jgħidilna jekk wieħed ma jobbotx il-ħajtu stess. Il-ħajtu stess. Għaliex? Għaliex meta nara dak il-ħafur u dak il-ħaxix ħażin u dak il-ħurrieq ma nistax niggosta dik l-għalqa meta mbagħad missiera ħadima u ħarat u beda tiela l-uċuħ sbieħ. Ġenna tal-art kienet. Niftakru kont nkunu nitgħu fit-torri imma fil-bidu kienet ix-xokk ta' ħajjitna. Ġesu qed jgħidilna din hija l-presuppożizzjoni. Biex tagħmel il-frott li jiena nippretendi minnkom, l-ewwel trid tnaddaf. Tittara ħajtek fl-identità vera tagħha u ċoħe illi ma fiex tikkosta. Ma fiex tikkosta. Għax id-dnub għamel ħerba. F'dak is-sens qed jgħid saħansitra rridu nobodu l-ħajjitna stess altrimenti ma nistax nkunu dix-xibli tiegħu. U minn ma jġorx salibu stess u jiġi warajja ma jistax ikun dix-xiblu tiegħi. Jiġifieri meta inti terfa' is-salib u ġorru ta' kuljum qed tfisser illi ħajtek spiċċat. Ħajtek kif kienet dak il-ġnien żdingat ma jistax ikun inti illi tibqa' nostalġiku jew tibqa' b'xi mod taħseb fi żminijiet moddija meta kelli l-ġnien tiegħu żgur li kont tagħmel li trid. Ara x'diżastru għamilt b'ħajtek. Dak il-ħaxix ħażin li tela, il-ħonoq kollox. Meta wieħed jerfa' s-salib, ifisser illi jiena mitt għalija nnifsi, mitt għall-ambizzjonijiet tiegħi, mitt għall-ideat tiegħi, mitt għall-futur tiegħi, issa ħajti hija ta' Ġesu u jagħmel bija li jritu. Għax hu li mallem. F'dak is-sens, ultimate ma nistgħux inkunu dixxipli tiegħi. Issu Ġesu qed jitlob xi ħaġa minnu x'vera. Din l-idea illi Alla jaħfrinna u nistgħu nibqgħu bażikament kif irridu. No. Dak mhux il-Vanġelu. Il-Vanġelu huwa li iva Ġesu fi ħnientu battal dnubietna, jagħtina l-maħfra b'xejn, jiġġustifikana, jifdina, jagħtina ħajta dejjem, jagħtina b'kull barka spiritwal flimkien ta' smawiet. Sabiex aħna nibdew nagħtu frott lill-Alla. Dak il-frott se nagħtih jekk jien nobgħod lil nifsi, jekk jien għaddi qed naħseb kif se nġorr il-banda lura tiegħi, tal-ambizzjonijiet tiegħi. Allura Ġesu qed jgħid ma tistax tkun dix-xiblu tiegħi. Hekk mela Ġesu jispiċċa d-diskors tiegħu. Hekk mela kull wieħed minnkom di xi ħaġa ġifieri personalizzata. Ma tistax tinħeba fil-folla. Ma tistax tinħeba wara ħadd ieħor u tgħaddi miegħu. Jekk kull wieħed minnkom li ma jirrinunzjax kull ma għandu ma jistax ikun dix-xiblu tiegħi. Titiċċedi, titwarrab, tittarmi kull ma għandek. Kull ma għandek. Ovvjament, Ġesu mhux qed jgħid li immorru nbijaw id-dar u l-karozza u kollox, le. Aħna narfu li Alla ħatarna bħala amministraturi tiegħu, stewards tiegħu, biex il-ġid li tagħna nħaddmuh hawn hija l-bużilli s'issa, nħaddmuh għal min? Għalina nfusna? Għal Alla. Għal Alla. U dik, f'dak is-sens Ġesu qed jgħid jekk wieħed ma jirrinunzjax kull ma għandu ma jistax ikun dix-xiblu tiegħi. Saħansitra rridu wkoll inċedu anke t-tieba tagħna. Jekk inti għadek qed tafda fik innifsek, illi inti qed tħares lejn dal-ġnien, kollu ħaxix ħażin, kollu ħurrieq, u qed tgħid ma ċattabli fl-aħħar mill-aħħar mhux ġnien da. Jekk inti għadek qed tgħid illi inti tajjeb fik innifsek, mela bżonn tkun taf Iżajjax qal illi tajjeb kollu tagħna huwa bħal ċaruta maħmuġa. Huwa xi ħaġa mistkerħa Alla.
illi inti bir-reliġjożità tiegħek, bit-tjieba tiegħek, bl-aħjar sforzi tiegħek ma tistax tippretendi illi tersaq li Alla u min għalik se jaċċettak għabbażi ta' dik it-tjieba tiegħek. Sawl ta' Tarsu kelli jtgħallimha din lezzjoni. Tgħallimta jien u rridu nagħmluha kollha kemm aħna. Illi stajna niftaħru u aħna trabbejna familja reliġjuża. Kollox, bissu għom jgħamlu biex ħarġuna fit-tajjeb u morru l-mużew u l-Legion u kollox. Issa fejn kienu ma jasal moħħom u kien mal-min Iva, rridkom tkunu fil-biża Alla. U ma konix xi ġuventu jew tfajlet ħażiena. Ma wasal dak il-jum meta jiena t-tjieba tiegħi ħajkolli narmija għaliex biex nirbaħ il-Kristu u ninstab fih fil-ġudizzju, ninstab fih. Mhux bit-tjieba tiegħi li tiġi mill-ubbidjenza għal-liġi tal-Alla. Imma bil-ġustizzja, bil-righteousness, jiġifieri li jien ħankun sewwa Alla għabbażi tal-fiduċja tiegħi fi Kristu. Jiġifieri qed inħares lil mill-innifsi. Mhux qed inħares fiha nnifsi u ngħid xi ġmiel ta' ġnien dan, meta l-ġnien huwa mimli attwalment forsi jidher sabiħ imma tant inti mdorri b'dak il-ħaxix ħażin illi ma tafx Alla x'irriserva għal dak li jħobbuh. Irridu narmu tjieba tagħna biex Alla jlibbisna bit-tjieba tiegħu. Irridu narmu ir-reliġjożità tagħna biex Alla jlibbisna bil-ġustizzja tiegħu. U hekk biss inkunu imbagħad kapaċi nkunu dixxipli ta' Ġesu Kristu. Ġesu jrid dixxipli illi ikunu jinarfu bħala dixxipli. Vera l-Bibbja semmi il-Giuseppe Taramatea li kien dixxiplu fis-sigriet minħabba li kien qed jibża mill-soċjetà tiegħu. Kien bniedem nobbli, bniedem probabbilment sinjur ukoll. Wasal dak il-waqt meta laqallu daqshekk. Ġesu huwa mejjed fuq is-salib, hemm bżonn xi ħadd li niżlu mis-salib ħalli jingħata difna xierqa. U Alla nqeda dik l-okkażjoni u fejn Arimatea kien beżżieħ sar kuraġġjuż. Qabel kien dixxiplu fis-sigriet ħareġ. Marant Pilatu, talbu l-ġisem ta' Ġesu, Pilatu tawlu u Giuseppe kebbu fl-għażel għamillu l-ħwawar u taħ id-difna tiegħu. Alla jrid ċertament dixxipli fil-miftuħ. Dixxipli magħrufa. Tajli kif nista' naraf li jiena dixxiplu ta' Ġesu. Billi nġor Bibbja fuqi, insija. Għaw nies li jġorru żewġ Bibbji fuqhom huma l-edewwa ta' Ġesu Kristu u l-edewwa tas-salib. Jehovah's Witnesses nistgħu nibqgħu nsemmu. All right? X'inhi l-badge? X'inhi dik l-uniformi li qal li Ġesu iridna nilbsu biex inkunu fejn nkunu ninarfu bħala d-dixxipli tiegħu. Illi n-nies tħarsen u jgħidu dawn in-nies differenti mill-bqija. Dawn in-nies għandhom xi ħaġa, l-atteġġament tagħhom, l-imġiba tagħhom, id-diskors tagħhom, illi jistona mal-bqija tas-soċjetà. Ġesu jridna nilbsu uniformi. Kmandament ġdid nagħtikom, milli tħobbu l-xulxin bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll intom għandkom tħobbu l-xulxin u b'dan se jkun jaf kulħadd. Illi intom dixxipli tiegħi. Il-famuża frażi li qed nikkonsidraw illum. Trid tkun magħruf bħala dixxiplu ta' Ġesu? Mhux billi tattendi l-Knisja? Mhux billi żżomm Gideon Bible fil-but? Dan it-tnejn huma tajbin. U għandhom isiru. Imma billi kontinwament ma kun nifs li tieħu. Tara kif tista' tesprimi l-imħabba li Alla nnifsu ferra f'qalbek permezz tal-Ispiritu Santu. Kif dik l-istess imħabba se tgħaddi għal ħadd ieħor. U Ġesu qal dan huwa badge, dan huwa uniformi illi kwalunkwe nies oħra ta' kull reliġjon oħra m'għandhomx. U hekk allura tingħarfu illi intom dixxipli tiegħi. Aħna fil-ċentri fejn naħdem jiena jiġuna tfal minn kull kulleġġ
ta' Malta. Jiġu jagħmlu 6 xhur sena, nirranġawhom nerġgħu nibagħtuhom lura minn fejn ikunu ġew. Qatt 5 snin li nabda ċ-ċentri issa, qatt ma qatt xi studenti u studenta milli ma kulleġġ u mill-iskola ġejja. Għaliex? Għaliex m'għandix bżonn inkun naf? Għax tiġib l-uniformi. Tiġib l-uniformi. Min għandu uniformi orange, blu, isfar, aħdar, u għandhom il-badge hawnhekk skola kulleġġ San Ignazio, kulleġġ Santa Clara, jingħarfu. L-istudenti, konser disċiplu ma disċiplu wkoll. Jingħaraf mill-uniformi tiegħu. Ġesu tagħna uniformi qegħdin nilbsuh dan l-uniformi. Qegħdin ninsawh. Qegħdin naħsbu li forsi hemm xi sostitut aktar komdu. Għaliex meta tgħid tħobb li tħobbu xulxin bimħabba agape. Imħabba li inti tinsa lek innifsek u tkun kuntent, tkun ferħan li inti tkun għaddejta ħaddieħor, li inti tagħmel faċenda l-ħaddieħor, li inti tgħinu, li inti tinsa l-interessi tiegħek. Għaliex is-sodisfazzjon tiegħek huwa li tgħin il-ħaddieħor, li taġivolhom, li jgħaddu l-qudiem. B'kull mezz, jekk hemm bżonn kelma ta' parir, jekk hemm bżonn għajnuna finanzjarja, għajnuna bl-idejn, tinvesti l-ħin tiegħek biex tkun fil-kumpanija tagħhom għax għandhom bżonn forsi l-kumpanija tiegħek, b'kull belf mod u wieħed nistgħu nuru l-imħabba tagħna. U allura din hija importanti l-aħwa. Irid ikunu verament disċipli ta' Ġesu li bes uniformi. L-uniformi hija l-imħabba. Palma Alla ħabna hekk ukoll aħna rridu mhux inżommu din l-imħabba għalina, ma rrid nkunu xmara ta' barka għal ħaddieħor ukoll. Fl-aħħar mill-aħħar ix-xewqa ta' Ġesu Kristu. X'tista' tkun ix-xewqa ta' Ġesu Kristu fir-relazzjoni tagħna magħna, tiegħu magħna? X'inhi x-xewqa tiegħu? Ħanaqralkom dan il-porzjon minn Luqa 22. Fejn Ġesu qed jibgħat lil-tnejn mis-segwaċi tiegħu. U għalhom għajdu l-padrun tad-dar l-għalliem qed jistaqsik fejn hija l-kamra tal-mistednin fejn nista' niekol lejt mad-disċipli tiegħi. Teġġa tinstema' din. Ġesu irid jiekol lejt, irid ipoġġi mal-mejda mad-disċipli tiegħu. Kif se nagħmlu dalgħodu? Aħna l-mistednin tal-Mgħallem tagħna biex nieklu, biex noftru miegħu. Biex naqsmu l-ħobs miegħu. Ix-xewqa tiegħu. Dak se jurikom orfa kbira fornuta b'kollox, ippreparawh hemmhekk. Kif marru sabu kollox propjament bħalma kien qalilhom u preparaw lejt. Meta waslet is-sija Ġesu mtett mal-mejda u l-apposti tiegħu. Qalilhom l-ewwel ħaġa għadhom qas bdew qas qabdu biċċa ħobs. X'qalilhom? Xtaqt bil-ħerqa illi niekol dal-lejt magħkom qabel ma nbagħti. Ix-xewqa ta' Ġesu hi illi hu jiġi close magħna u aħna close miegħu. U l-aktar ħaġa fil-bnedmin qed ngħid. Ir-rabti ta' bejnietna. L-aktar ħaġa li tiġbidna flimkien din hija xi ħaġa magħrufa meta tiekol ma dak li jkun. Meta tiekol miegħu. Meta tpoġġi fuq l-istess mejda. Hemmhekk hemm ċerta qrubija, hemm ċerta xirka, ċerta komunjoni illi hija sabiħa ħafna. Ġesu qal xtaqt bil-ħerqa. Jasal dal-mument illi propjament jien u intom id-disċipli tiegħi niltaqgħu flimkien biex nieklu flimkien. Ġesu dak li jrid minna. Irridna li nkomplu f'kelmtu, irridna li nitolbuh, irridna li nobodu lil nfusna ħalli nsiru effettivi għalih. Irridna li nċedu kollox għalih. Għaliex? Biex ingawdu il-komunjoni illi imprezzabbli. Il-ħlejqa toqrob lejn il-ħallieq u l-ħallieq ikollu pjaċir biha. Il-ħallieq tagħna illi minħabba fina saħad bniedem tabba bis-salib. Mitmewta tal-waħx abbandonat mis-sema u l-art propjament
biex ikun jista' jikol magħna. U kemm hawn Kristjani u forsi wieħed minnhom inti illi l-Ġesu qegħdin nagħlquh barra ma' ħajjitna. Ngħidu li nemmnu fih, ngħidu li aħna evanġeliċi, ngħidu ħafna affarijiet sbieħ. Però lil min qegħdin nimpressjonaw? U lil min qegħdin nikkonvinċu? Ġesu jikteb lil waħda mill-knejjes tiegħu u jgħidilhom ara jien qiegħed fil-bieb u qed inħabbad. Jekk xi ħadd jisma' leħni u jiftaħ il-bieb, nidħol għandu. U noftor miegħu u miegħi. Lil qed ikellem hawnhekk lil niesu stess. Lin nies li qed jgħidu li huma dixxipli tiegħu u qed jiftaħru kemm għandhom il-bies u kemm huma sinjuri u ma jonqoshom xejn Ġesu qalilhom intom miżerabbli. F'qajrin, omja, m'intomx taraw ar-realtà kif inhi. Għaliex? Lila tħalluni barra. Il-Kristjaneżmu x'inhu? Il-Kristjaneżmu hu il-xirka l-komunjoni tagħna mal-Ħallieq. Hija storja ta' maħabba illi Alla daħħalna fija din l-istorja, daħħalna fija. U frattant, prattikament, il-Ġesu sikwit inħalluh barra. Immor fuq ix-xogħol u nitkellem referenzjalment. Il-Ġesu nħalluh jistenna barra. Għax fuq ix-xogħol ovvjament se nitkellmu pastas u se nkomplu ma' ħadd ieħor u ma rridux illi nimbagħdu ma' ħadd ieħor vera. Jew fil-familja nikmanda jiena, meta Ġesu qed jgħid għatini l-kmand għax jien li mgħallem xieraq hawnhekk. U jekk inti ħiex mal-ħbieb, Ġesu tgħidlu importa ma tiġix il-lejla. Għaliex? Għax tistħi. Appuntu għadek ma tgħallimx tobgħod lek innifsek. Għadek bil-pjanijiet tiegħek. Is-saltna tal-Alla għadek ma rafx ta' bil-ħaq x'inhi, illi saltna ta' sliem, ta' ferħ u ta' ġustizzja fl-Ispiritu Santu, ta' għajxien tajjeb illi fl-aħħar mill-aħħar hemm illi tkun il-vera milja tal-ferħ. X'se ngħidu dwar nfusna, x'se ngħidu dwarek innifsek? Inti ta' bil-ħaq tixxiplu. Ta' bil-ħaq tixtieq illi fl-aħħar mill-aħħar ix-xewqa tiegħek tkun l-istess xewqa ta' Ġesu. Illi niklu fuq l-istess mejda. Illi noftu flimkien jekk wieħed jisma' leħni nidħol għandu din għal-weda tiegħu. Tista' tindem, għandek tindem mill-andament fqir ta' ħajtek. Għandek tindem, iddur lura, tisma' l-leħen ta' Ġesu kif qed isejjaħ, tiftaħ il-bieb u ċertament jidħol u tiklu flimkien. U dik il-feliċità, dik lena tremenda trid tesperjenza. Ħadd ma jista' jfissirlek, ħadd ma jista' jgħidlek tidħol int fiha, billi tiftaħ il-bieb. Int bħala Kristjan, li diġà Kristjan, u li nsejt ix-xewqa ta' Ġesu x'inhi, il-qrubija tagħna flimkien. Biex imbagħad ingawdu l-ħajja flona u flola kwalità tagħha. Bħalma qalu stess, jiena ġej biex intom ikolkom il-ħajja, mhux hekk biss. Ħajja bil-kotra, ħajja bil-abbundanza. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.